Disa kunsill lokali fiħdan il-Kunsill Reġjonali ta' Tramuntana se jibbenefikaw minn €2,500 il-wieħed bħala għajnuna għall-libreriji tal-lokalitajiet tagħhom. B'dawn il-fondi se jkun possibbli li nxtraw aktar kotba u tamir sabiex jitjieb is-servizz tal-libreriji. F'San Ġwan il-librerija se tingħata €5,000 biex bidħa biswita issir aċċessibbli għal kulħadd u tinbidel fi spazju miftuħ għal qari. Il-President ta' dan ir-Reġjun Clifford Gallia saħaq li l-libreriji għandhom ikunu inklusivi billi ikollhom għażla ta' kotba li jkunu aċċessibbli għal kulħadd. Ir-Reġjun Tramuntana ħaseb ukoll li huwa fi dmiru li jgħin għal aktar tixrid tal-edukazzjoni f'pajjiżna, b'mod speċjali l-kotba. Għalhekk għamilna skema fejn qed nagħtu €2,500 lil kull librerija fil-Kunsillu Lokali jappartjenu għar-Reġjun Tramuntana biex ikomplu jagħmlu l-ġid u jagħmlu wkoll titjib f'dak li huwa servizz liċ-ċittadini tagħna. L-uffiċjal tal-libreriji pubbliċi Margaret Buġejja faħret din l-iskema. Grazzi għall-iskema libreriji mtella mill-Kunsill Reġjonali Tramuntana, il-libreriji li jaqgħu taħt ir-Reġjun Tramuntana ser jibbenefikaw minn dawn il-fondi sabiex ikunu allokati iktar xiri ta' kotba u tammir ieħor sabiex jiġu rinnovati l-libreriji. Preżenti għall-inaugurazzjoni ta' din l-iskema kien hemm is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zera Faċivelli li faħret din l-inizjattiva li se tħeġġeġ l-aktar nies jaqraw.